Il-Ministeru għas-Saħħa flimkien mal-Union ħaddiema Magħqudin u l-General Workers Union iffirmaw ftehim settorjali ġdid għal 5 snin li ġejjin għal ħaddiema tekniċi tal-Biomedical Engineering Department u l-Engineering Department fl-isptarijiet pubbliċi. Dawn jinkludu lit-technicians, is-senior technicians, l-assistant technical officers, it-technical officers, is-senior technical officers u l-principal technical officers. Permezz ta' dan il-ftehim bejn il-Ministeru għas-Saħħa u l-Unions ġew assigurati l-assimilazzjoni tal-gradi, l-avvanz fil-karriera, it-titjib fil-benefiċċji u servizz aħjar fl-isptarijiet. L-iffirmar sar fil-preżenza s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa Joseph Ketkuti u rappreżentanti taż-żewġ unions fost oħrajn. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern laqa' dan il-ftehim sodisfazzjon u ringrazzja lil ħaddiema u lil dawk kollha li kienu involuti.